aħna bħala gvern nissetjabu l-policy. Mbagħad biex dik il-policy tidħol fis-seħħ ikollok awtorità. Dan is-sens għandek l-awtorità regolatorja li tirregola dak li jiddeċiedi l-gvern bħala policy. U aħna dal-aħħar sena u nofs mod partikolari stajna nnotaw kif il-gvern ħa deċiżjoni li jrid ikabbar u jrid jidħol f'industriji ġodda bħal DLT, blockchain, cryptocurrencies, fintech, subtech. Dawn huma areas li jirrikjedu wkoll investiment kemm fir-riżors umana, investiment kemm fit-teknoloġija kif ukoll fir-riżorsi tal-istess awtorità. Allura bdejna proċess issa ta' ristrutturar ukoll fih dan l-awtorità. L-ewwel li għamilna huwa li separajna ir-Registry of Companies għall-awtorità għalih sabiex l-awtorità tkun tista' tiffoka fuq dak li huwa x-xogħol prinċipali tagħha, ġifieri is-supervizjoni, regolamentazzjoni tas-suq tas-settur finanzjarju. Minn hemmhekk imbagħad rajna li nirristrutturaw ukoll l-istruttura tal-MFSA fejn illum issa għandna struttura iktar effiċjenti u iktar dinamika. Issa kien imiss il-step naturali li allura naraw li jkun hemm viżjoni u implementazzjoni wkoll tas-settur teknoloġiċi ġodda fosthom virtual currencies u fintech. Allura din naraw nemmenu li għandna riżorsi neċessarji biżżejjed ukoll in-know-how sabiex aħna nkunu leaders f'dan is-settur u għadin naraw li l-ambizzjoni tal-MFSA li mhux biss tkun top-notch regulator hawn Malta, iżda anke fuq livell Ewropew. U għalhekk dil-viżjoni hija importanti sabiex naraw fejn ħanħidu l-MFSA sas-sena 2021. Apparti minn hekk kif diġà semmejt ħankunu qegħdin naraw li wafqu forum ġdid, forum li ħajkun qiegħed hemmhekk iservi fuq livell ta' konsultazzjoni magħmul mill-industrija, magħmul mir-regolatur u minna bħala gvern sabiex flimkien niqpaw b'mod kontinu niddiskutu wkoll issues li tkun għaddejja taffaċċja l-istess industrija u naraw kif dejjem nistgħu nelbuhom u ntejbuhom u iktar minn hekk indawruhom f'opportunità lina. Apparti minn hekk ħankun qegħdin naraw li nħejju strateġija nazzjonali għas-settur finanzjarju. Is-settur finanzjarju qed b'saħħtu, però sfortuna hija li f'tal-pajjiż qatt ma kellna strateġija fejn ħanieħdu s-settur finanzjarju. Allura din l-istrateġija ħad tkun qiegħda hemmhekk sabiex naraw li minn issa sa 10 snin oħra kif iridu nevolvu s-settur finanzjarju ta' pajjiżna.